d'un mot, espèce. Il proġett imi tal-imxejn għal-kulħat ikompli. Ikul nar ta' tlieta, pero tajjeb li nafżaw mal-ewwel u nettilwa nofsinhet tajjeb prej. Lilek ukoll. Grazzi li tinsab magħna anke f'dawn iż-żminijiet. Il-biraħ rejba ti qal li sma li aħna għad għandna programm. Għetlu bel aħna nibqgħu għaddejjin normali. Bħalissa żmien naqra ta' relax. U ħafna nies jieħdu s-sad dawn hekk, ma jiena hemm min li dal-programm jibqa' impenn għat-telespettaturi tagħna u jibqa' ta' kumpanija ta' wens u ta' informazzjoni wara kollox. Kont se ngħid rej li mill-ġimgħa d-dieħla din is-sezzjoni ta' tagħlim b'xejn għal kulħadd ser nibdew nagħmluha it-tnejn f'nofsinhar mill-ġimgħa d-dieħla tajjeb difri mill-ġimgħa d-dieħla għandna naqra tibdil anke il-programm ħajbda flaxa flok flaxra u nofs, li għandna satejn u nofs fil-kumpanija ta' xulxin flok satejn. Wara l-weekend ħanibda nara ħabib tiegħi. Tajjeb. Nkunu aktar qed ningranaw. Jiena tnejn inħobbu, eh? Għax it-tnejn għalli huwa bidu ġdid. Ekku. Mela, tid nibdew. Aħna ovvjament semmejt nar ta' tnejn, aħna 24 siegħa seba' tiegħi fil-ġimgħa nagħtu l-informazzjoni ta' ġifieri. Min jidħol fil-YouTube channel għandu kollox hemmhekk, ġifieri nħeġġeġkom li tagħmlu subscribe tal-YouTube channel tiegħi, Rea Bela, faċli ssibuh, tlu YouTube tagħmlu Rea Bela u ssibuh. Għamlu subscribe, ħalli daw il-filmati li qed intellgħu bħala tagħlim, segwuhom minn hemmhekk. U tep li ngħidu illi ġewwa l-uffiċċju tiegħi ż-Żejtun qed innofru l-korsijiet b'xejn tal-imi, ġifieri tistgħu titlu fil-Facebook page anke ta' Espresso u tkunu tistgħu faċilment tapplikaw ħalli tagħmlu dan il-kors. Xej faċli ħafna, relax ħafna, ġifieri ġibu l-mobile magħkom, ġibu t-tablet magħkom, ġibu l-laptop magħkom. U għandkom flezzjatek, kolkom teacher, u joqt noqogħdu norukom eżattament x'wieħed jista' jagħmel m'hemmx kif tinstalla l-Facebook, kif tidħol fil-YouTube. U nappella lin-nies, ira dejjem ngħidha, u diema ngħidilek x'għax jeta hawnhekk. Xejn wejn da, xejn. U diema ngħidilek x'għax jeta hawnhekk f'Twitch, kien niltaqa' nies jgħidu li wejn intom dejjem issemmu l-Facebook grazzi għal Espresso tal-lim nuża naqra l-Facebook. Ma nafx kollox ta', imma almenu naf nibatlek messaġġ. Allura dawn it-tip ta' korsijiet jgħinukom, pereżempju kif taplowdja u ritratt, pereżempju tellgħu ritratt fuq Facebook, kif tbidlu ċertu settings, eżempju ġieli niltaqa' ma' nies li jgħidu pereżempju ngħidla eżempju stellajt sinjura tgħidli laqqas naf ħi, tgħidli għax imma naf ħafna fuq il-Facebook. Ħaġa normali. Imma dejjem ftakru li jekk tellajt xi ħaġa tarraħ ħad-dinja kollha. Qed jaraw għall-ħbieb tarraħ għal tiegħek, din hi saħat il-kunsill. U ngħidha sinjura stellajt fuq Facebook. Ġieli ħallu t-tablet jiġri u l-mobile miftuħ bil-Facebook, miftuħ, jitlu n-nepotijiet daw, jafsu xi ħaġa. Vera. Għalhekk importanti li nitalmu, għalhekk importanti li nitalmu. Isma, f'dawn iż-żminijiet nieħdu ħafna ritratti. Ejja. Fil-miliet, f'dawn iż-żminijiet tal-ewwel tas-sena. U ġieli tgħid, isma, sena għamel bihom dawn ir-ritratti. U llum ħanitkellmu dwar il-Google Photos. Dawn għandna Google Photos hija waħda mill-apps taħt il-Google Suite. Ġifieri din hija platform il-Google fejn toffrilek il-Gmail b'xejn, id-Drive, il-Google Drive b'xejn, il-Google Photos b'xejn, Google Maps, Google Streets, u hemm ħafna applications bħal dal u wieħed faċilment jista' jsibhom xejn. L-importanti li ovvjament ikolkom Google account minn għandu il-Gmail diġà għandu prattikament għandek il-Google Suite. Mela, il-Google Photos kif taħdem? Intom normalment, meta tieħdu ritratt bil-mobile tagħkom, dak ir-ritratt jiġi storjat fuq il-mobile tagħkom. U l-mobile tagħkom għandu ċertu limitazzjoni ta' kemm jista' jieħu kapaċità. Ejtli, qed inkollu nħassar jiena, qed inkollu nħassar u mbagħad ħafna. Ħafna drabi daw ir-ritratti nafu neħdu tliet erba' f'daqqa aħna, ikunu kważi tista' tgħid l-istess, u mbagħad tasellaħ jar wieħed u diddilitja u dal-affarijiet. So importanti ħafna. Illi wieħed ikollu mezz alternattiv ta' kif wieħed jistorja r-ritratti. U bħal meta għandna l-computer illi tieħu r-ritratt u tissejva fil-hard disk li hija kapaċità kbira. Jien nafu jkollok folder semmih pictures pereżempju. Il-Google jagħtik faċilità. Li jkollok su 15 GB of storage b'xejn il-Google illi wieħed jista' juża. U da 15 GB mhux qed titkellem affarijiet żgħar, jiġifieri qed titkellem kważi kull ritratt joħodlok 1 MB biex ngħidlek, jiġifieri
per sa poco, it depend the resolution li tiħu, ġivi għandek minn one, jek toħu resolution qawwija, specialment b'digital kamera tajba, jaf jitla lek 4. Ġifiri 15 gigabyte wejn qed titkellem fuq kważi aktar minn 1500 ritratt. Imma dit it-tinstalla xi ħaġa partikolari? Le, m'hemmx għalfejn, issa naraw il-video u wieħed ikun jista' faċilment isegwija. Ġifieri l-Google Photo ħan introduċiha. Għandek post fl-ispazju fil-Google isu riservat hemm kexxun għandhom għalha fejn l-Amerika, l-Alaska fejn m'għandekx għalfejn tkun taf. L-importanti li jkollok username u l-password għax għandek protezzjoni sikura hemmhekk kif għalwejn. U ovvjament tista' taċċessa dan il-post inti fejn għandek ir-ritratti minn kwalinkwa device, ġi taf tkun insejt il-mobile jew it-tablet warajk, mortant it-tifla tiegħek jew inti n-nepotijiet tiegħek. Alright, tħalt bil-username u l-password fil-Gmail u b'mod awtomatiku aċċessajt dan il-post, dan il-kexxun, alright, u ovvjament tkun tista' tara ritratti wkoll. Ġifieri dan huwa post. Mhux fil-mobile tiegħek jew fuq il-laptop tiegħek jew fuq il-computer jew fuq it-tablet tiegħek, imma post x'imkien ieħor on the cloud għand il-Google. U tista' taċċessah permezz tal-Gmail, account tiegħek permezz tal-email, address u tal-password l-inti kollu. Jiena ħajjejt video. Okay. Dal-video ħajkun fuq il-YouTube channel. Tistaw taraw faċilment. Ħaħar su lejli skrina, no, telespettaturi jistaw jaraw. Ejna raw dan il-video. Ejem dawn dak li jazzijajt il-narej, dwar il-Google Photos. Inu Google Photos? Google Photos huwa servizz taqsim u ħażna ta' ritratt żviluppat minn Google. Probabbilment għandek eluf ta' ritratti mifruxa bejn l-smartphone, it-tablet, il-kamera u l-laptop tiegħek mingħajr ebda mod faċli li tkun taf li ma ritratti huma fejn. Google Photos huwa mod faċli u liberu biex torganizza u tissinkronizza l-immaġni kollha tiegħek sabiex tkun tista' taċċessahom irrispettivament minn fejn inti u liema tammirek tuża. Huwa għalhekk li Google Photos hija l-aħjar website li wieħed jista' juża. Is-servizz juża teknoloġija ta' Google analiżi tal-immaġni biex jorganizza ritratt u videos u b'hekk jagħmilhom aktar faċli biex ifittxu u jaqsmu. Google Photos jipprovdi ħażna bla limitu fuq xejn u joffri għażliet imħallsa għal nies li jixtiequ jaħżlu verżjonijiet ta' kwalità ogħla tal-medja tagħhom. Biex tuża Google Photos l-ewwel trid toħloq kont tal-Google. Google Photos jipprovdi apps xejn għall-smartphones mill-App Store u Google Play. Hemm ukoll verżjoni bbażata fuq il-web ta' Google Photos għat-tlugħ ta' stampi u videos minn PCs u Macs. Iżda minn flok tniżżel kopji sħaħ tar-ritratti tiegħek minn tammir ieħor, l-applikazzjonijiet sempliċement jipprovdu prevenzjonijiet online ta' dak li tkun poġġejt fil-cloud ta' Google. B'riżultat ta' dan, il-ħażna tal-smartphone tiegħek mhux se titwaħħal jekk tkun tellajt eluf ta' ritratti u videos mill-PC tiegħek tad-dar. Kif jaħdem dan il-Google Photos? Jiġi verament faċli. Le, dana kif tistgħu taraw forsi anke kif tista' jiġi preparajtkom jien ukoll u kif qal il-filmat huwa faċli ħafna hemmhekk għandek il-ritratti. Tistgħu torganizza. U anke meta tuħu anke meta tuħu ritratt wejn, tuħu ritratt inti u normalment kif tisma' dik iċ-ċik li ħa ritratt jiġi stored fil-mobile. F'dal każ inti tista' tixallu setting partikolari saħan naraw fejn inti b'mod b'mod awtomatiku tissinkronizza. U jmur direct. Mal drive mill-ewwel, mal-Google Photo Drive jiġifieri. U jitlemmek mill-ewwel, ovvjament ikun hemm perċentwali żgħira ta' sekondi u jitla' kollox fuq il-Google Photos. Ġifieri iktar forsi mmorru l quddiem fil-slides tagħna naraw ukoll saħan sitra ritratti fejn hemmhekk tista' tidħol fl-app, tidħol settings u tidħol backup and sync. U meta tidħol backup and sync b'mod awtomatiku jissinkjalek dak ir-ritratti li tkun qed tieħu. Ovvjament kif dejjem tgħid inti wejn, huwa importanti li tidħol dawn ir-ritratti u torganizzhom naqra. Jiġifieri torganizzhom folders jekk għandek familja, jekk għandek Christmas 2020, New Year 2021. Pereżempju ġieli tiġri li f'xi birthday ta' xi ħadd. Eżempju jidna fil-birthday ta' Rea Bel għandi ritratt miegħu. Ejja, madu fil-faking. Allora importanti li wieħed dak jissejħ tagging. Meta tagħmel ritratti tittegja il-nis li jkunu fil-ritratt, jew anki tista' tittegja l-post fejn tkun,
right? Fil-fattek marru fuq il- mux fuq il-Google Photos, ovvjament joffri lek ukoll, mek inti għandek il-gallery tar-ritratti tiegħek fuq il-mobile, ħafna drabi il-gallery tal-mobile li għandkom, jagħtik faċilità li inti tara l-albums. U l-albums hemm diversi albums bħala standard, hemm albums li b'mod automatiku inti meta toħu ritratt tkun il-belt jew il-kalkara pereżempju b'mod automatiku il-GPS joħodlok jimmarkalek il-location fejn tkun. Allora meta tidħol album tajdlu location, jgħidlek il-locations kemm jagħtik il-mappa, tafas fuq il-mappa u fuq il-mappa jgħidlek ċirku fuq il-belt pereżempju ta' 50. U dak ifisser li ħadd 50 ritratt il-belt kif tafas fuq dik il-50 joħroġlok ir-ritratti kollha li kienu located il-belt. Ġifieri hija xi ħaġa fejn bħalma dejjem ngħid, paċenzja u tipprova trid fil-ħajja, kif tipprova tgħid ara naqra di kemm kienet faċli, kienet qudiem wiċċi. Reja, l-aktar informazzjoni wieħed issa jidħol fuq il-YouTube channel Reja Bela, hemmhekk isibu ħafna u ħafna filmati, anke ta' tagħlim b'xejn għal kulħadd. Però qabel tħallini Rej ma se jdumru għal messaġġ promozzjonali illum hija l-aħħar sezzjoni tagħna għal din is-sena kif għedna mill-ġimgħa d-dieħla minn nhar it-tnejn. Rej jibda jkun magħna it-tnejn flok il-tlieta. Però ħana tik iċ-ċans li anke twassal l-awgurju tiegħek lit-telespettaturi tagħna ġejja sena impenjattiva għalik Rej anke fil-irwol tiegħek bħala kandidat għal elezzjoni ġenerali wkoll fuq it-tielet distrett u ġvera. Nawgurawlek minn qalbna allura ħana tik iċ-ċans li twassal l-awgurju tiegħek. Wejn dan huwa challenge ieħor fil-ħajja. Jien ħu pjaċir minn dejjem kont ħu pjaċir dejjem għal qalbi il-komunità li ngħinu lil dak li jkun, ovvjament jiena qed nestendi wkoll lit li ngħin ukoll lill-pajjiżi biex ikompli kattar il-ġid. Dik waħda mill-iktar ħaġa importanti. Għaddejna minn sena ta' ċirkostanzi diffiċli kulħadd jaf. Sfidi differenti. Użajna t-teknoloġija, wala ħares ma kienniċ t-teknoloġija li użajnija biex ovvjament naqsmu il-kuntat bejnietna u nkunu iktar qrib xulxin, almenu li ma nkunux kuntat fiżiku nagħmluh bit-teknoloġija u nħeġġeġ il-ħafna anzjani u l-ħafna adulti li bħalissa għadhom xettiċi milli jitalmu din it-teknoloġija jitalmuha għax hija importanti mhux biss għalihom imma għall-futur ta' wliedhom u tan-nepotijiet, allura importanti li jagħmlu dejjem jarawna fuq daw l-istazzjonijiet u jisimgħu daw l-interventi ta' informazzjoni. U hija li xlejn ħarsu l-qudiem, jiena dejjem pożittiv, dejjem ottimist, propożittiv ħafna, jiġifieri fil-ħajja importanti li kull ħaġa negattiva, right? Indawruha kemm jista' jkun f'opportunità huwa possibbli u nħarsu l-qudiem. Ejjew flimkien issa għandna l-vaċċin u ovvjament nisperaw li noħorġu minn din id-diffikultà u bil-ftit bas wara pass bas wara pass naslu għal-ġejjini aħjar. Jena nawguralkom lilkom u lil-qrabatkom kollha l-sena tajba. Tanti ħollilek Rej, lilek, lill-għażiż tiegħek, lil dawk kollha li inti mdawwar bihom, jalla jkollna sena pożittiva kif qed innawguraw lil kulħadd u xejn inqas lilek. Grazzi, sa dan it-tant ħamorru għal messaġġ promozzjonali ħbieb 5 minuti ta' offerti u mbagħad niġu biex nikkonkludu espresso tal-lum.